Il-pulizija wettqet rejd fil-Marsa li waslet għal sejba Tad-Droga u għall-arrest ta' tliet irġiel, żewġ Maltin u Libjan. Wara ġimgħat ta' osservazzjoni mill-pulizija, tard il-ħadd filgħaxija, l-iskwadra ta' kontra drogi mejjuna mill-Pulizija tal-Special Intervention Unit u l-Pulizija ta' Traffiku wettqu rejd f'maħzen fi triq Tiġrija fil-Marsa. Mill-investigazzjoni tal-pulizija instabu diversi qrata żbitra pabjat u kannella li allegatament huma droga kokaina u eroina, kif ukoll ratas allegatament bi pjanta tal-kannabis li kienu kollha lesti biex jiġu traffikati. Fil-maħzen instabu wkoll imwieżen elettroniċi u oġġetti oħra relatati mal-konsum u traffikar tal-istess sustanzi. Sorsi qrib il-pulizija li tkellmu ma' News qalu li fil-post li fih saret it-tfittxija instab qaċtu li seta' ntuża biex tinqeret id-droga f'dan il-post li kienet jintuża biex tiġi traffikata droga f'diversi ħinijiet tal-ġurnata. L-istess sorsi qalu li xħin il-pulizija daħlu fil-maħzen sabu wieħed mill-irġiel mitlufa minn sensih li allegatament kien taħt l-effett ta' droga. Fuq il-post issejjaħ tim mediku li ħadu l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza biex jirċievi l-kura. Ir-raġel għadu jinżamm l-isptar massess minn bost uffiċjali tal-pulizija. It-tliet irġiel wieħed ta' 34 sena li joqgħod il-Ħamrun u ieħor ta' 46 sena mill-Imsida u Libjan ta' 29 sena li joqgħod Witilajn mistennija jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin wara li t-tnejn minnhom ġew interrogati mill-pulizija. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Neville Camilleri li ordna ssir inkjesta u ħatar diversi esperti. Dan huwa t-tieni rejd li sar mill-pulizija fi 3 ijiem. Il-ġimgħa l-pulizija għamlet rejd ieħor f'Taslima li fih ġew arrestati 3 persuni oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.